L-assi tal-Partit Laburista rdoppjaw fl-aħħar 10 snin filwaqt li dawk tal-Partit Nazzjonalista kibru b'10%. Dan joħroġ f'artiklu ta' opinjoni mill-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay fl-aħħar ħarġa ta' Sunday Times bit-titlu A Tale of Two Parties. Wara wkoll il-pubblikazzjoni tal-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista wara 5 snin jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Hawn Mackay qabel is-sitwazzjoni finanzjarja taż-żewġ partiti u janalizza fid-dettall l-aħħar 10 snin fost l-oħrajn fejn jidħlu l-assi id-dħul, in-nefqa u s-self tal-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, l-assi tal-Partit Laburista minn madwar 19 miljun euro telgħu għal 40 miljun euro, fil-waqt li b'kuntrast l-assi tal-Partit Nazzjonalista kibru bi 17% minn 14.8 miljun euro għal ftit aktar minn 16 miljun euro. Meta qabel l-assi netti ġifieri d-differenza bejn l-assi u l-liabilities, il-Partit Laburista f'10 snin irreġistra żieda minn 15 miljun euro għal kważi 33 miljun euro, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista minn 7 miljun euro fil-2015 naqas għal 4.5 miljun euro fl-2024. Fl-artiklu tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista għalli differenza bejn iż-żewġ partiti l-kbar tispjega fl-maniġġjar tal-entitajiet tagħhom, waqt li fil-każ tal-Partit Laburista l-entitajiet tiegħu għandhom valur ta' 27 miljun euro, il-kumpanijiet tal-Partit Nazzjonalista s-sena l-oħra marru 18 miljun euro u nofs minn taħt. Konsegwenza hekk il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jitabba bil-pis tal-interessi li jrid iħallas, tant li fl-aħħar 10 snin meta ż-żewġ partiti kienu jħallsu 200,000 euro f'interessi, il-Partit Nazzjonalista s-sena l-oħra kienet iħallas id-doppju tal-ammont tal-2015. Mackay jesemmi wkoll kif kruċjali fiż-żamma tal-finanzi tal-partiti u id-dejn f'dan ir-rigward il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista jinsabu fi stat ħażin. Dan għax fuq medda ta' sentejn irid jara kif se jħallas aktar minn 5 miljun euro f'dejn, filwaqt li jrid jara kif se jagħmel tajjeb għat-telf li qed tiġġarrab il-Media Link u kif se jħallas lill-kredituri inkella mhux se jkun jista' jkompli jopera fi żmien li ġej kif qalet is-Sunday Times f'artiklu ieħor ftit ilu li l-Partit Nazzjonalista u fallut. L-artiklu tal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista jkompli jesponi d-diċenju ta' maniġġar ħażin tal-finanzi nazzjonalisti biċ-ċifri jitkellmu waħedhom u mhux ta' bxejn għamel 5 snin jirreżisti milli jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu għax kien se jikxef li ma stat finanzjarju jinsab. Mackay argumenta li l-partit li lanqas mhu kapaċi amministra l-finanzi tiegħu sew ma jista' qatt jiġi fdat bil-finanzi tal-pajjiż. B'kontrast, Mackay konkludi li l-awdituri l-ġodda tal-Partit Laburista Grant Thornton iċċertifikaw li l-partit li huwa finanzjarament b'saħħtu tant li fi ftit ta' snin oħra se jkun jista' jiġġenera waħdu midħul tal-assi flus biżejjed biex ikopru l-ispejjeż tal-operat. Dan fil-waqt li l-flus mill-maratoni ta' ġbir ta' fondi se jkunu jistgħu jintużaw għal finanzjament ta' proġetti kapitali u għal kampanji elettorali tal-Partit Laburista.